Il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li tlaqqal ħadd filgħodu fid-Dar Ċentrali beda madwar siegħa tard bl-uffiċjali tal-partit ħokku rashom dwar kif se jirnexxielhom jitrasmettu ftit entużjażmu. Meta sa fl-aħħar il-Kunsill Ġenerali beda reġa' kien iddominat minn protagonisti tal-imoddi tal-Partit Nazzjonalista. Ma naqsitx in-nostalġija għal meta l-partit kien fil-gvern. Niftaħru bil-bidliet kbar li saru f'pajjiżna fil-passat permezz tal-ħidma li jagħmel il-Partit Nazzjonalista. F'sena fejn il-Partit Nazzjonalista ma ressaqx dokumenta qabel il-budget, id-deputat Claudette Buttigieg komplet tibni fuq dan u tenniet li l-Partit Nazzjonalista m'għandux jagħmel proposti. Jien naħseb li għandna nieqfu nippreżentaw il-proposti tagħna minn issa. U fil-fatt proposti ma tantx kien hemm, l-uniku konsistenza kien id-diskors kif il-Partit Nazzjonalista irid jirbaħ lil Partit Laburista bħala qan fih innifsu. Irbaħnilhom qabel kemm il-darba. U ħbib tiegħi nerġgħu nirbħulhom. Kapaċi nirbħu l-elezzjoni ġenerali. Minkejja l-pożizzjoni kontra pajjiżna li dejjem jieħdu l-esponenti tal-Partit Nazzjonalista, Yves Borg Bonello qalet hekk ukoll. Aħna nazzjonalisti, innamrati Bartwelina. Is-Segretarju Ġenerali tal-MZPN Nicole Portelli insinwat ukoll li fil-passat il-poplu ma votax b'moħħu għax ma votax lill-Partit Nazzjonalista. Votaw b'moħħkom meta tasal l-elezzjoni. Il-botti ma naqsux ukoll minn dawk li huma magħrufin li ma jarawx għajn majn magrek. Il-konfronti li kellna ma' nfusna fis-snin għaddew, nixxew id-dem u ħolqu feriti. Bħal dejjem il-Kunsill Ġenerali intemm bid-diskors tal-kap tal-Partit Nazzjonalista kien diskors fejn Bernard Grech pinġa s-sitwazzjoni f'pajjiżna bħala waħda ħażina f'kull setturi bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jgħid li jittort tal-Labor. L-ftit kunsillieri li wieġbu għas-sejħa u attendiet il-Kunsill, Grech qalilhom li l-Partit Nazzjonalista dejjem jagħmel it-tajjeb. Il-Partit Nazzjonalista huwa dak il-partit tal-aħjar eżempji